L-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem tenniet mill-ġdid is-sejħa tagħha għal trasparenza sħiħa dwar persuni li għandhom position of trust. Fl-istqarrija l-MEA qalet li dan hu punt importanti għal governanza tajba hekk kif il-Gvern hu marbut li jagħti rendikont dwar kif jintefqu flus it-taxpayer. L-MEA għamlet diversi proposti f'dan ir-rigward, fosthom limitu fuq numru ta' persuni ingaġġati b'dan il-mod, trasparenza sħiħa dwar il-pakketti finanzjarji tagħhom, il-kwalifiki tagħhom u audits regolari sabiex jiġi stabilit jekk dawn il-persuni u mhix verament jagħmlu x-xogħlijiet li għalihom ġew ingaġġati u li qed jitħallsu. Filwaqt l-assoċjazzjoni tifhem li kull gvern irid iqabbad numru ta' persuni ta' fiduċja tiegħu fuq din il-bażi, dan madankollu ma jistax iservi bħala skuża biex isir nepotiżmu bla rażan mal-ftit privileġġjati. L-MEA qalet li l-ħabbi tal-gvern fuq is-salarji ta' dawn in-nies impjegati miegħu tistona sew u tmur għal kollox kontra it-trasparenza li jippridka lis-settur privat. L-Assoċjazzjoni innotat li kien hemm diversi impjegati li ħallew xogħol produttiv fil-privat biex imorru mas-settur pubbliku, jitħallsu ferm aktar mill-iskali ta' servizz pubbliku u ma jagħmlu prattikament xejn. L-MEA appellat għal kunsens bejn il-partiti sabiex dawn l-abbużi jinqataw darba l dejjem.